Il-Pered Dominku Mintoff tweled f'Bormla fis-6 ta' Wissu 1916 iben Konċett Wenzu. Ta' 23 sena inħatar Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista. Ta' 33 sena sar mexxej Laburista kariga li okkupa mill-1994 sal-1984. Ta' 39 sena kien elett tal-ewwel darba bħala Prim Ministru ta' Malta, kariga li okkupa l-16 sena fi snin 50. 87. Ikkontesta 13 l-elezzjoni ġenerali fuq medda ta' 50 sena u kien elett dejjem. Kemm dan mexxej Laburista kien l-iktar kandidati li kien jikseb voti f'kull elezzjoni anke fi snin 60, meta vota l-Partit Laburista kien ifisser dnub mejjed. Sa mill-ewwel kitbiet u diskorsi tiegħu Mintoff wera bl-iktar mod ċar dak li kien jemmen fih u dak li rid iwettaq. Wieħda mill-akbar servizzi li qed jagħmel il-moviment tagħna ġewwa Malta huwa li jneħħi l-anqbul u żammiet tal-antik. Issa Mintoff jibqa' sinonimu mar-rieda kbira tiegħu lil Maltin ikunu huma stess illi jmexxu lilhom infushom. Aħna skop wieħed. Ħaġa waħda li naslu biss li l-poplu Malti jiddeċidi huwa id-deċiżjoni. Mintoff ħadem biex tispiċċa darba l-dejjem id-dipendenza ta' pajjiżna l-għajxin tiegħu fuq il-preżenza ta' bażijiet militari fostna. Hemm li bil-kontrarju pajjiżna seta' jimxi ħafna iktar il-qoddim b'ħidma favur il-paċi li magħha kienet iġib ix-xogħol għal Maltin fil-kumpaniji, fil-fabbriki u fil-lokandi. Dan kollu wettqu fil-prattika fi snin 70 meta pajjiżna għadda minn tibdil kostituzzjonali, soċjali u ekonomiku illi qatt qabel ma kien għadda minnu.